M'hemmx tibża meta tmur tagħti d-demm kull ma tħoss tingiża żgħira u mill-bqija l-proċess ukollu fidejn l-infermieri u l-kumplament tat-tim professjonali tal-bank tad-demm. Anzi, għandek titħajjar iżżur iċ-ċentru fil-pjazza ta' barra l-Isptar San Luqa u tuħol il-qraba jew ħbieb miegħek. Dan kien il-messaġġ li wassal Angelo De Giorgio, responsabbli miċ-ċentru tat trasfużjoni tad-demm, meta l-ġimgħa kien iċċelebrat il-Jum Dinji tad-Donaturi tad-demm. Mhix daqshekk tal-biża li tagħti d-demm kull ma għandek bżonn naqra ħin liberu, tiġix maġġel, ejja bil-kalma, tiġġib ħabib jew tnejn ġibhom miegħek anzi ħajja, forsi jitħajru minnek m'għandekx għalfejn tibża. Angelo De Giorgio qal li biex wieħed jagħti d-demm m'għandux għalfejn jistenna li xi qarib jew ħabib ikollhom bżonn id-demm. Tal-istess idea d-donaturi li aċċettaw li jitkellmu ma' Net News u laqasmu magħna s-sensazzjoni sabiħa li jħoss individwu meta jagħti d-demm. Jiena kelli bżonn ħafna snin ilu u kellhom jappellaw għad-demm meta kelli bżonn jiena. Għana nħoss dmir tiegħi li nagħti id-demm min għandu bżonn. Għalkemm qatmu biżżejjed, fortunatament id-donaturi ma joqsux fosthom anke persuni li jħossu li għandhom ikomplu b'din il-proċedura b'mod regolari. Inħossni tajba ħafna għax ini biex niġi ħafna u llum għad-diġitejt battu ġejtek biex nadnejn ħadd jieħu. Iċ-ċentru ta' trasfużjoni tad-demm fi Gwardamanġa jiftaħ kuljum mit-2 sal-ħadd, mit-8 ta' filgħodu sas-6 ta' filgħaxija, festi inklużi. Importanti li wieħed jieħu miegħu il-karta tal-identità.